Wara xhur ta' tħejjiet intensivi, l-ispettaklu Aiden The Show se jerġa' jittella għada l-ġimgħa. Iżda dan mhux sempliċi spettaklu ta' mużika u dwal, iżda riżultat ta' ħolma li qed titwettaq b'ħafna sagrifiċċji, ħidma u passjoni. Waqt li l-udjenza se segwi spettaklu ta' satejn, wara l-kwinti aktar minn 500 ruħ għaddejjin b'xogħolhom biex jagħtu ħajja lil dak li Aiden iddeskrivi bħala esperjenza aktar milli kunċert. The Show irtorna din is-sena jkollna kważi 8000 ruħ, jiġifieri ħafna akbar mis-sena l-oħra, il-venue ħafna akbar mis-sena l-oħra, il-park ħafna akbar mis-sena l-oħra, għandna kważi 500 crew jaħdem fuq dan ix-show. Ser ikollna wkoll ħafna Eurovision fans, ġejjin Eurovision fans minn barra minn Malta, ħajkun iżjed żeffiena. Iżda Aiden dan kollu jmur lil hinn mill-pompożità u n-numri. Huwa proċess emozjonali wkoll, ta' sfida u ta' żvilupp f'karriera mużikali li kellha tluħ u l-inżul tagħha. Għalih kull nota, kull raġġ ta' dawl li jinxtel fuq il-palk huma forma ta' komunikazzjoni diretta man-nies qudiemhom. Qabel nitla fuq il-palk nkun hazed out ħafna, nkun qiegħed nidħol fil-bubble tiegħi hekk, nkun irrid nkun ftit kwiet. Nkun focused ħafna, vera ħirqan biex nara n-nies u nara r-reazzjoni tan-nies, dik li hija l-isbaħ ħaġa. Jiena nagħmel dan kollu għan-nies, jiġifieri dik tkun f'moħħi l-ħin kollu. Fuq il-palk is-suċċessi tiegħu bħal Pupa, Reġina u 2x2 jieħdu ħajja ġdida. Iżda wara kull kanzunetta, Aiden jibqa' artist Malti li jemmen fil-kuntatt dirett mal-udjenza, żagħżugħ li mexa pass pass u llum qed jgħix il-ħolma tiegħu.